Tul il-jum ta' tnejn, 7 mill-74 vittma tal-inċident ta' Paċeville għadhom l-isptar Mater Dei jingħataw kura. Fosthom it-tfajla ta' 13-il sena li għadha qed tinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva iżda turi sinjali ta' progress wara li ġarbet ġrieħi gravi. Tfajla oħra ta' 15-il sena li wkoll ġarbet ġrieħi gravi uriet sinjali ta' progress u nħarġet mit-taqsima ta' kura intensiva. Filwaqt li 38 persuna talbu għajnuna psikoloġika fuq helpline li nħolqot apposta wara li ħossewhom milquta b'dak li seħħ fl-inċident. Intant tul il-jum ħareġ filmat ieħor tal-inċident li juri l-kommozzjoni fit-taraġġ tal-istabbiliment +1 kemm qabel ċeda l-puġġaman tal-ħġieġ u anki wara. Jidher li dan l-inċident se jwassal għal passi ġodda. Fil-programm speċjali mxandar il-ħadd fil-għaxija dwar dan l-inċident, il-Ministru Owen Bonnici sostna li mill-ħadd stess bdiet ħidma fuq ir-reviżjoni tar-regoli tal-istabbilimenti li jipprovdu l-ikel u regoli tal-ordni pubbliku f'dawn l-istabbilimenti. Flimkien magħhom il-Gvern qed jeżamina l-kodiċi ċivili, il-kodiċi kriminali u dik tal-Pulizija sabiex titfassal pożizzjoni u jkunu diskussi il-bidliet neċessarji fil-liġi.